Reġa' wasal karnival ieħor żgur li ħajkun karnival kbir, karnival li ħdimna ħafna lih biex jerġa' jkun suċċess bħalma kienu s-suċċessi l-karnivali passati. Ovvjament għandna ħafna affarijiet innovattivi wkoll, eżempju wara ħafna sħin neqsin għandna banda tradizzjonali li l-banda tkun imżejna kemm mill-bandisti, kemm bil-karru, kemm mill-grupp tal-Allegrija illi ħatkun qed iddur mat-toroq tal-belt fil-jiem tal-karnival. Il-Arċilla Teatru ta' Triq 10 snin, u mbagħad għandna l-kompetizzjonijiet ta' sfin fejn għandna rekord assolut ta' 22 kumpanija ta' sfin, u mbagħad xi ngħidu għall-karrijiet dal-aħħar se naraw karrijiet sbieħ bid-dawl movimentati, innovattivi wkoll, b'ħafna movimenti wkoll li kemm narawhom fil-pjazza kif ukoll narawhom ukoll fit-triq biex dak li jkun jista' jgawdihom ukoll fit-triq. Nixtiequ li jattendu n-nies kif dejjem attendu għal festi tal-karnival, jieħdu pjaċir magħna, aħna nagħmlu l-karnival biex nagħtu pjaċir lin-nies, u ovvjament żgur li l-karnival ta' Malta ikun wieħed mill-isbaħ u l-aqwa festivals kuluriti wkoll li jsiru ġewwa Gżejjer Maltin.